Il-fuq minn 30 ruħ iddedikaw ruħhom u ġisimhom għall-ħolma li fjor ix-xied fil-proġett li ma bħalu. L-iżgur mhux forsi għandu jaxxaq lin-naxxarin waqt il-festa tar-raħal iddedikata lil Marija Bambina li tiġi ċċelebrata fit-8 ta' Settembru. Il-faċċata tal-gażin tal-Banda Peace se tieħu xena innovattiva din is-sena, hekk kif kważi 750 biċċa tinjam li nqata' u nżeba bl-idejn bil-prodott finali ikun inawgurat fit-3 ta' Settembru. Din is-sena s-soċjetà tagħna tipprepara biex iżżanżan l-armwar il-ġdid tal-faċċata ewlenija tal-gażin tagħna. Dan id-disinn ħajkun kollu maqtuf l-injam biċċa biċċa, ħajkun fiha madwar 750 biċċa injam. Kollha separati biex imbagħad wieħed fuq l-ieħor jinħolu effett kemm jista' jkun tridimensjonali. Tajjeb ngħid ukoll li din il-faċċata mhux qed tħalli l-ebda ħsara fuq il-faċċata proprja. Ġifieri mhux se nħallu toqob jew brackets jew inkella affarijiet oħra li jkerħu l-faċċata matul is-sena, imma ħajntrabad kollox li tal-imwa tumanjela mbagħad titneħħa jisu qatt ma kien xejn. One News sab bosta adolescenti li min jeddom ħolqu l-kummissjoni tagħhom sabiex jagħtu semhom fil-festa li tant iħobbu u jkomplu jrawmu l-imħabba lejn it-tradizzjoni Maltija. Il-Viċi-President Edward Azzopardi stqar lil membri tal-gażin ilhom jaħdmu fuq dan il-proġett għal madwar 3 snin u esprima l-gratitudni tiegħu lejn it-3 kummissjonijiet kif ukoll ir-residenti li taw il-kontribut tagħhom lejn dan il-proġett. Qed nippruvaw li noħolqu xi ħaġa unika. Ridna nħolqu xi ħaġa oriġinali li kważi kważi ma tkunx xi ħaġa daqshekk innovattiva mela aħjar ridna ma nagħmlu xejn. U fil-fatt għalhekk forsi ħadet daqsxejn ta' żmien sakemm saret għax qed anke ħafna ħsieb u ħafna laqgħat u diskussjonijiet anke mal-kummissjoni żgħażagħ li qed tieħu ħsieb dan il-proġett u anke qed jiffinanzjawh. Għamlu ħafna xogħol ieħor, pereżempju ta' fundraising biex ikunu jistgħu jaslu għal dan ix-xogħol kollu.